mill-Għaqda Maltija għat-Trasport tal-Morda f'Lourdes UMTAL. Il-pellegrinaġġ se jitmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna u se jsir bejn l-14 u 19 ta' Lulju. Għal aktar tarif jew biex tapplika żur umtalmalta.org jew ċempel 7922 6606. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Il-kelma tal-Alla llum hija kelma li wkoll daħlitna ftit f'għoxritna jekk iridu nkunu ta' servizz għall-oħrajn. Min irid ikun l-ikbar irid ikun l-iżgħar. Dejjem f'qalbek u f'moħħok ifisser li inti tkun ta' ġid u ta' mħabba għal ħadd ieħor. Il-Knisja wkoll illum f'Malta tfakkar il-Beata Marija Deodata Pesani. Soru li kellha ħafna virtujiet li ta' min jagħti kasom u jgħixhom fuq kollox kellha mħabba lejn l-Ewkaristija. Ejjew aħna b'dawn is-sentimenti ta' mħabba lejn Ġesu Ewkaristija niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u l-għemil nagħmlu dak li joġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Ibni, jekk tiġi biex taqdi lill-mulej, ħejji ruħek għat-tiġrib. Kun sinċir f'qalbek u żomm sħiħ biex ma tintfixkilx fi żmien il-għawġ. Ingħaqad miegħu u titilqux u tikber fil-ġieħ fi tmiem ħajtek. Kull ma jiġi fuqek ilqgħu u żomm sħiħ fit-tibdil li jumiljak. Għax id-deb jippruvawh fin-nar u n-nies magħżula fil-forn tal-imulazzjoni. Afda fil-mulej u jieqaf miegħek. Żomm traqatek dritti u tama fih.
Intom li tibżgħu mill-mulej stennew ħnintu u toħorġux mit-triq li ma tmorrux taqgħu. Intom li tibżgħu mill-mulej afdaw fih u ma jonqoskomx il-ħlas tagħkom. Intom li tibżgħu mill-mulej ittamaw fil-ħwejjeġ tajba, fil-għena ta' dejjem u fil-ħniena. Ħarsu lejn il-ġenerazzjonijiet ta' dari u waraw min qatt ittama fil-mulej u kellu għax jistħi. Jew min żamm fil-biża' tiegħu u l-mulej ħallih waħdu. Jew min sejjaħlu u l-mulej ma taħx kasu. Għax il-mulej tiġi ħasra u jħen, jaħfer id-nubiet u jsalva fi żmien il-għawġ. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Erħi fil-mulej it-triq tiegħek. Erħi fil-mulej it-triq tiegħek. Afda fil-mulej u għamel it-tajjeb. Ammar fl-art u tgħix b'moħħok mistrieħ. Qiegħed fil-mulej il-għaxqa tiegħek u jagħtik dak li tixtieq qalbek. Erħi fil-mulej it-triq tiegħek. Fissib il-mulej il-ħajja tat-tajbin u wirthom jibqa' dejjem. Ma jitfixklux f'sija ħażina u jiġbgħu fi żmien il-ġuħ. Erħi fil-mulej it-triq tiegħek. Dbiet mill-ħażen u għamel it-tajjeb biex tibqa' tagħmar għal dejjem. Għax il-mulej iħobb is-sewwa u ma jitlaqx it-twajbin tiegħu. Erħi fil-mulej it-triq tiegħek. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej u l-ken tagħhom fi żmien il-għawġ. Il-mulej jgħinhom u jeħlishom il-ħżiena, isalvhom għax fih jiskennu. Erħi fil-mulej it-triq tiegħek. Ngħid għalija ma jkun qatt li niftaħar jekk mhux bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu li bih id-dinja hi msalba għalija u jien għad-dinja. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli għaddew minn nofs il-Galilija u ma rid li ħadd ikun jaf għax beda jgħallem lid-dixxipli tiegħu u jgħidilhom bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-bnedmin u joqtluh u meta jkun maqtul wara 3 ijiem iqum mill-imwiet. Iżduma ma fehmux dan il-kliem u beżgħu jistaqsuh. Waslu Kafarnaw u meta kienu d-dar staqsihom x'kontu qegħdin titħattu bejnietkom fit-triq. Iżduma baqgħu siekta għax fit-triq kienu għadu jitħattu bejniethom fuq min kien l-akbar. Imbagħad qatt bil-qiegħda sejjaħ it-tnax u qalilhom jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed għandu joqgħod wara kulħadd u jkun il-qaddej ta' kulħadd. U ressaq lejh tfajjel xkejken, qiegħdu f'nofshom, ħadnu bejn dirgħajh u qalilhom kull min jilqa' wieħed minn dawn iċ-ċkejknin minħabba f'ismi ikun jilqa' lili u min jilqa' lili ikun jilqa' mhux lili imma lil dak li bagħatni. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Għandna proverbju Malti li jgħid hekk. Kulħadd irid lilu l-ewwel barra l-gwaj. Naħseb tifhmuha din il-ħaġa. Jiġifieri hu kulħadd ikun irid li jkun l-iktar importanti, l-iktar tajjeb, l-iktar sew. Imma mhux fil-gwaj, fil-fluġieħ, fil-mart, f'dak li mhux sew.
dak ma jridux kieku. U jidher li dan il-proverbju ma kienx jgħodd biss għal minu Malti, imma anke għall-apostli fi żmien Ġesu. Għaliex kienu qed jitħattu bejniethom fuq min kien l-akbar, min kien l-ewwel, min se joqgħod il-quddiem, min se joqgħod wara. Għaliex? Għax huma se jaslu Ġerusalemm. San Mark qiegħed jagħmel il-mixja ta' Ġesu li issa f'dan is-silta tal-Vanġelu qed jgħidilna qiegħed qrib Ġerusalemm. U allura Ġesu qiegħed jippreparahom lid-dixxipli, qed jipprova ifehmhom x'se jiġri, x'se jgħaddi minn għalih. Li hu se jkun miċħud, li hu se jkun għaddej fi proċess, u mbagħad jeddid batijiet, u mbagħad il-mewt, imma l-mewt mhix l-aħħar kelma, għax hemm ukoll il-qawmien mill-imwiet. Ma dad-diskors ma fehmuhx u ma fehmuhx għal diversi raġunijiet, u raġuni fosthom għax ma fehmuhx kienet għaliex huma propju kienu medijin biex jaraw li issa la jmur Ġerusalemm huma se tkun il-pożizzjoni tagħhom. Għax għalihom Ġesu dieħel Ġerusalemm tfisser it-trionf, tfisser il-quċċata, tfisser is-suċċess. Dan se jirbaħ dieħel Ġerusalemm u allura dak il-Messija li konna nistennew verament se juri snienu issa u se juri minnu. U allura se jirbaħu u nirbħu miegħu aħna. Kienu medijin f'din is-sitwazzjoni ta' minu l-ikbar, l-aħjar, l-ewwel, il-qudiem u lura fil-lemin, fix-xelluk ta' fint. Imma Ġesu mhux dak kien il-pjan tiegħu. U allura bil-paċenzja kollha ifehmhom x'kien ikunu weħedhom biex jerġa' jurihom tassew xirid minnu il-missier li jagħti ħajtu b'imħabba għall-oħrajn. U mhux lilu biss, imma min irid jimxi warajh, hekk irid jagħmel. U għalhekk allura mbagħad ressaq tifel ċkejken qiegħdu f'nofshom ħadnu bejn dirajh u kull min jilqa' wieħed minn dawn iċ-ċkejken infismi ikun jilqa' lili. U min jilqa' lili jkun jilqa' mhux lili imma l dak li batni. Ġifieri Ġesu hawnhekk anke qed jgħidilhom timlewx moħħkom b'dak li hu tad-dinja, bis-suċċessi tad-dinja, imma mlew qalbkom bl-innoċenza, bl-imħabba tat-tfal, bl-imħabba ta' min verament m'għandux il-ħażen, m'għandux l-ambizzjonijiet żejda, piki żejda. Nitolbu l-mulej li aħna neħilsu minn dawn is-sentimenti ta' pika, ta' mibeda, ta' ejra, ta' dak kollu li ma jħalliniex inkunu u li talla tassew għaddejja ta' xulxin biex nibnu fl-imkien is-saltna ta' Alla. Is-saltna ta' Alla li ma fijiex minnu li kbar u li żgħar, l-aħjar li joqgħod fuq ix-xelliwk fuq il-lemin, ma fijiex minn dan. Saltna ta' Alla fejn hemm il-ġustizzja, lena, l-imħabba. Għal dik is-saltna li ġie biex iwassal Ġesu innifsu. Imma din iridu narfuha. Irridu nixtiequha din is-saltna fuq kollox irridu naħdmu għaliha bil-moħħ u bil-qalb ta' Ġesu. Ejja issa npoġġu quddiem il-mulej li huwa l-bidu u t-tmiem ta' ħajjitna it-talb tagħna. U l-ewwel talba tagħna żgur tmur għall-qdusija tiegħu il-Papa f'dawn il-mumenti diffiċli tal-mart, tal-età tiegħu, tal-anzjanità tiegħu, biex il-mulej jagħtih dak kollu li għandu bżonn, dak kollu li jista' biex ikompli mill-aħjar li jista' jagħti l-qawwa ta' tmexxija fil-Knisja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej.
għal-mexxejja tal-ġnus biex jagħmlu tagħhom din il-mentalità li poġġa Ġesu quddiem l-Apostli, mentalità ta' servizz, mentalità ta' qadi, mentalità li mhux għax jiena fil-poter nikber u ma nħarax il-ħaddieħor x'għandu bżonn, imma nintela biha nnifsi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal morda kollha illum ukoll hija d-dera tal-Madonna oħra f'Lourdes fejn tant morda jirrikorru għandin l-om tagħna l-koll biex tinterċedi għalihom quddiem Alla. Nitolbu ħalli verament dawn ħutna li għaddejjin ukoll minn żminijiet diffiċli jisibu l-kenn u l-imħabba permezz ta' Marija falla l-imbirek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Niftakru fl-eżis mejtin tagħna li wkoll nimnemmnu li jippruvaw mill-aħjar li setgħu f'ħajjithom ikunu ta' mħabba u servizz għall-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll mulej fuq kollox ħalli nilbsu din il-mentalità li inti tixtieqna ngħixu ħajjitna biha. Mentalità ta' servizz u qadi, mentalità ta' innoċenza u imħabba, mentalità li verament wassalna biex narfu l-imħabba tiegħek fuq kollox u fuq kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek. Inti taf minn aħna, taf l-aġna ta' ħajjitna. Ejna neħilsu minna nfusna u ngħixu bik, fik u miegħek li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Aħna niċċelebraw mulej il-misteri tiegħek, nofrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex is-sagrifiċċju li sejrin noffru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswilna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr u nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. B'fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewit. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu
تيك بيش يصيروا علينا الجسم والدم تا سيدنا جيسو كريستو لمتى كين سيناتا بيش من رايخ إباتي خال خبز رد لك الخير بيرك قسم طاه للدشيب لتيو وقال خودوا كولوا الكل من داد أجدان هو جسمي لينات عليكم. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġarat il-ħajr taħ lid-disċipli tiegħu u qal: Ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Noffrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, il-Bejati Maltin magħhom Adeodata Pisani u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kol ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu u ridna ngħixu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min u ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. Tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jint trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Ejjew mill-qalb insellmu u nagħtu l-paċi il-xulxin. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
دانو الحروف تالا دانو اللي نخد نبيت الدنيا حين يناحنا لمستيدنا الكلة الخروف. مولاي ما يستحقليش تدخل تحت السقف تياي ازدايد كلمة واحدة وروحي تكون مفيقة. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Nitolbuk o Alla li tista' kollox biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li tagħha irċevejna ir-ran fil-misteri qaddisa li ċċelebrajna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Illum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna s-sajla dejja madwar daw l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fost l-oħrajn issemmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih
u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej hija tisejħilhom għal din il-ħajja partikolari u din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana isma tal-tana eħle sejna u għafmana, gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-tana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna, o Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha u għajn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Illum ukoll nikkonsidraw u naħsbu fil-misteri tad-dbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien flor tal-Ġetsemani u għamel orazzjoni u għereq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina l-lum għaffinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna,
Għalik isma t-talb-tana, dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta Sinjur Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u hemm ifflaġellat. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk kan fl-art. ħobża ta' kuljum atina llum għafrinna dnubietna, bħalma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni għamli. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missieru li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma t-talb-tana, dak li twilet għalina li tkun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija, meta Sinjur Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. ħobża ta' kuljum atina llum għafrinna dnubietna, bħalma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott
tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja għal-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha u għajn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru ta' dbatija, meta s-Sinur ta' Ġesu Kristu kien mob bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna da kuljum għatina l-lum għafrinna dnubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja għal-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru ta' dbatija, meta s-Sinur ta' Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobsa ta' kuljum għatina l-lum għafrinna dnubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen.
سليم عليك ماريا بجراتيا مملية المليمية كمبركة انت فوست النساء مبارك الفروت الجفتيك جسوم Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليم عليك ماريا بجراتيا مملية المليمية كمبركة انت فوست النساء مبارك الفروت الجفتيك جسوم Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. سليم عليك ماريا بجراتيا مملية المليمية مباركة انت فوست النساء مبارك الفروت tal-ġuftijek ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, dak li twila talina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kolla u għajn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Slim għalik sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tana. Slim għalik li l-ek najtu, għalli xaħna t-turufnati u li teba. Li l-ek nitnidu, aħna li nibku nolfu, f'dan ir-wit ta' dmuħ, ejja mela avukata tana. Dawar lejna dawk il-għajnejn, tijek u tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil-Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, Ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobza ta' kull-jum għatina l-lum, għaffirna d-nubietna, għalma nafru l-minuħa tijalina. La daħanniex fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni għammi. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Niftakru fl-eżistana mejtin. Għatijom u lej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jidililu. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom u lej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jidililu. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom u lej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jidililu. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu ilqa it-talb tana. Kristu ilqa talb tana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlop għalina. Imqazza Alla. Itlop għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlop għalina. Om ta' Kristu. Itlop għalina. Om il-Knisja. Itlop għalina.
Om tal-ħnina, اطلب علينا Om tal-grazzja talla, اطلب علينا Om muxebba, اطلب علينا Om mittama, اطلب علينا Om li zjed safja, اطلب علينا Om li zjed nadifa, اطلب علينا Om blateba, اطلب علينا Om li tistħoq l-imħabba, اطلب علينا Om tal-aġeb, اطلب علينا Om tal-parir it-tajjeb, اطلب علينا Om ta' min ħalaqna, اطلب علينا Om ta' min salvana, اطلب علينا xebba kollok għaqal, اطلب علينا xebba li tistħoq kull qima, اطلب علينا xebba li tistħoq kull foħrija, اطلب علينا xebba kollok seta, اطلب علينا xebba kollok ħnina, اطلب علينا xebba dejjem marbuta malla, اطلب علينا mera tal-qdusija, اطلب tron علينا tal-erf, اطلب bidu علينا tal-ferħtana, اطلب علينا amara tal-Ispirtu Santu, اطلب علينا amara ta' kull grazzja, اطلب علينا amara ta' kull tiba, اطلب علينا warda mistika, اطلب torri علينا ta' David, اطلب علينا torri tal-Lavorju, اطلب علينا dar tad-deb, اطلب علينا arka tal-aqda, اطلب علينا bib tas-sema, اطلب علينا kewba ta' filodu, اطلب علينا saħħa tal-morda, اطلب علينا ken tal-mitinbin, اطلب علينا faraġ tal-migranti, اطلب علينا faraġ tal-imniktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب sultana علينا tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-verġni, اطلب علينا sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا sultana mnista mingħajr l-ewwel tema, اطلب علينا sultana mtella fis-sema, اطلب علينا sultana ta' Rożarju mqaddes, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi. اطلب علينا Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, احفرنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, اسمعنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, حن علينا itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jisħaq inna dak li wedna Kristu. Għatilin għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem. U bl-interċessjoni tal-Verġni mqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. Sammik l-Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ispirtu tal-ħażin u bit-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Iftaħ bil-qawwa ta' idfa fil-qiegħ bil-qawwa ta' Alla, fil-qiegħ tal-infern, lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu twajjem, trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqla għandna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, اطلب علينا San Bastian Martri, اطلب علينا San Turroccu, اطلب علينا San Paul Missirna, اطلب علينا San Publio, اطلب علينا San George Preka, اطلب علينا Beatu Nazio Falzon, اطلب علينا Beata Adeodata Pisani, اطلب علينا intom qaddisin protetturi tagħna. اطلبوا لله علينا. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek.
ek li nħossu fina bla eda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Ġusepp Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.